Delegazzjoni Laburista żaret l-Awtorità Maltija għall-Mediċini biex tiddiskuti l-ħidma tagħha fis-settur farmaceutiku fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050. Id-delegazzjoni żaret ukoll spiżerija ewlenija li qed tuża r-robotika u l-intelligenza artifiċjali biex toffri servizz aktar effiċjenti lill-pazjenti. Iċ-ċermen tal-Awtorità l-Professur Anthony Seracino Nglot spjega kif l-Awtorità qed tkompli ssaħħa l-aċċess għall-mediċini u tgħib il-proċessi regolatorji filwaqt li tinvesti fid-diġitalizzazzjoni fir-riċerka u fl-edukazzjoni bis-sigurtà pubblika tibqa' priorità. Is-sena l-oħra l-Awtorità ħarġet aktar minn 1120 awtorizzazzjoni tal-mediċini u qed tissorvelja riski relatati mal-aċċessibilità filwaqt li tipparteċipa b'mod attiv setturi Ewropej u internazzjonali. U rrimarka wkoll it-teknoloġija u l-AI qed jgħinu biex tiġi assigurata l-kwalità u l-effiċjenza u jippermettu li l-ispiżjara jifukaw aktar fuq l-ħtiġijiet tal-pazjenti. Għattaw iżjed ħin viċin u mal-pazjent, mal-klient, minflok jużaw il-ħin tagħhom biex jagħmlu dak li aħna nsejħulu paperwork, dak li nsejħulu affarijiet li jistgħu jsiru mod mekkanizzat, affarijiet li jistgħu jiġu ġudikati b'mod konkret. Għattaw il-ħin iżjed viċin tal-pazjent. U allura se naraw illi sa 2050 il-pazjent isir iżjed iċ-ċentru tal-attivitajiet tagħna. Id-deputat mexxej Laburista Elix Saliba qal li l-aċċessibilità u s-sostenibilità tal-mediċini huma kruċjali, speċjalment tal-persuni vulnerabbli, u l-awtorità għandha rwol importanti biex tiżgura użu sikur ta' mediċini u tamir mediku. L-awtorità tal-mediċini għandha rwol importanti ħafna sabiex naraw li teknoloġiji ġodda, teknoloġiji moderni, l-intelligenza artifiċjali tintuża wkoll fl-aħħar mill-aħħar sabiex nagħtu prodotti aktar siguri lill-pazjenti lill-konsumaturi Maltin u Għawċin. Illum qegħdin hawnhekk ukoll f'din l-ispiżerija li qiegħda wkoll tabbraċċja dawn il-kunċetti ġodda, dawn il-kunċetti li jiġu ċċelebrati wkoll fil-Viżjoni 2050 fejn warajna qegħdin naraw l-ewwel dispenser li qiegħda taħdem bl-intelligenza artifiċjali